Jiena u Morales għandna toroq differenti ta' kif naslu għall-istess targets. Eżatt. Però Xorta naqblu f'ħafna affarijiet. Taslu mod differenti. Fis-sens li pereżempju aħna lek inħobbu insemmu ħafna ikel naturali. Jekk inti ħadd tuffiħa, x'inhuma l-ingredjenti li fiha tuffiħa? Mhux hekk Tuffiħa. Jekk jien ħadd pakkett u qed nara biżibilju, kuluri u ingredjenti, ħajoqtolni għax ħadd pakkett le. Però magħmul fi xjenzi apposta. Tajjeb, food sciences jgħidulhom daw, illi daw il-kumpaniji speċjalment il-kbar ikollhom tim ta' xjentisti. Kif ħanamlu dal-prodott illi once illi Mark Morales ħa waħda minnu jkollha t-tieni, t-tielet, ir-raba' u jekk jista' jkun ma nagħmluhx kuntent qabel ma jkun spiċċa l-pakkett kollu. Ta' fiex jitlu dettal, sorry Karl. Jitlu anke f'dettall ta' il-gidma, il-crunch, kif inti tħoħ. Mela, u kif tiftaħ riħala toħroġ. L-aħħar mistoqsija fil morru nsajru. Għatni l-intu, pero mod l-istess ma differenti. Jiena nista' nagħmel training u ma nagħmelx dieta, u jiena nista' nagħmel dieta u ma nagħmelx training. Mela. Kull pass il-qoddim huwa tajjeb. Jekk palissa ma tagħmel ebda minnhom u tagħmel waħda minnhom pass ta' ġgant il-qoddim. Jekk biżmien iddaħħal it-tieni waħda, żewġ passi ta' ġgant il-qoddim. Il-training però mhuwiex għażdaq biss, il-training huwa għall-moħħ għall-ispirtu u anke għan-nies ta' madwarek li tagħżel ikel u mhux ieħor qed tassigura lil sħabek u lil tal-familja illi jekk il-bambini tanka jiġu bżonnok ħajsibuk għax inti saħtek qiegħda aħjar. Il-probabilità, iċ-ċansijiet illi inti tkun iktar b'saħħtek għax tagħmel l-exercise ukoll sew u ma ħafnola milli xi ħadd ma jagħmilx pjanta li kelsura ta' nies u ma jitrenjax. Issa, il-ħajja hija logħba ta' probabilità waħda Mark kemm hu sabiħ li jkollok kollox il-proprjetajiet, il-familja, relazzjonijiet. Imma dawk xorta ma jibqgħu. Biex tieħu ħsiebhom u biex tgawdihom trid tara li saħtek hija tajba. Mhux hekk issa Jien niltaqa' ma' nies illi għandhom il-ġid kollu tad-dinja ma jbagħtu biex jaqflu l-azzu jtelgħu kalzetti. Sewwa. Mela jiena laqqas biss nista' nitla' fuq ajruplan pereżempju. Għandi dan flus. Nista' nirtira u mmur indur id-dinja ma qatt għandi saħħa nitla' fuq ajruplan. Jew biex ġib dawk il-flus kissir ta' saħtek. Imma issa qatt mu tard jekk għadek ħaj. Ma tard imma tajjeb li Għandek ċans. nitalmu minn nies li Sanzi ħanejt oħra jekk għandek ħafna flus issa ċansi tirtira u tiffoka fuq saħħtek. Mela. U tgawdi deputijiet. Mela. Issa qabel ma ninsa. Ma nistgħux niġu u nsemmu in-nervous system, is-sistema nervuża tagħna u nsemmu l-hormones mingħajr ma nappellaw il dak li jkun illi jagħmel test regolari biex fost l-oħra jiċċekkja it-thyroid. Nistgħu noqogħdu attenti għal ħafna affarijiet. Jekk naraw li l-hormones prinċipali tagħna mhux qed jaħdmu sew, dik hija logħba li qed tintlab kontrina. Tajb qisna qed nilagħbu logħba futbol 11 kontra 7. Iċ-ċans li nerbħu b'7 min nies hija tqila. Mela naraw li l-hormones tagħna qegħdin f'posthom, dejjem nieħdu parir mediku nagħmlu testijiet li hemm bżonn għax speċjalment it-thyroid hija waħda mill-aktar hormones fundamentali biex